Il-Kunsill tal-Ministri tal-Unjoni Ewropea għalaq formalment il-proċess biex pajjiżna jitneħħa mill-proċedura tad-deficit eċċessiv tal-Unjoni Ewropea. Dan wara li aktar kmieni dan ix-xahar il-Kummissjoni Ewropea rrakkomandat li Malta titneħħa minn din il-proċedura. Dan hekk kif id-deficit f'pajjiżna niżel għal 2.2% ferm inqas mit-threshold ta' 3% skont it-trattati tal-Unjoni Ewropea. Din id-deċiżjoni ttieħdet wara laqgħa tal-Kunsill tal-Ministri tal-Unjoni Ewropea tal-Affarijiet Ekonomiċi u Finanzjarji l-Ecofin li sar il-ġimgħa fil-Lussemburgu. Is-sena l-oħra l-Unjoni Ewropea kienet qalet li Malta kienet mistennija tilħaq il-mira fiskali is-sena d-dieħla. Minkejja dan laqgħa l-finanzjarju ta' Gvern Laburista immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela Malta irnexxiela tasal sena qabel meta kienet tħabbret l-aħbar li Malta se tneħħa minn din il-proċedura, is-sit awtorevoli politiko kien innota li Malta l-unika pajjiż fl-Unjoni Ewropea li se tneħħa minn din il-proċedura Ewropea. Intqal ukoll kif din kisba importanti fid-dawl tal-isfidi ekonomiċi li qed tiffaċċja l-Ewropa. Fi stqarrija mill-Kunsill Ewropew intqal li għad hemm 9 stati membri li għadhom taħt din il-proċedura fost dawn hemm l-Awstrija, il-Belġju, il-Finlandja, Franza, l-Italja, l-Ungerija, il-Polonja, is-Slovakkja u r-Rumanija.